Il-Prim Ministru Robert Abela jibqa' jiddefendi lil Carmelo Abela, il-Ministru illi jagħmel użu ħażin minn fondi pubbliċi fejn uża ma' 7,000 euro minn flus il-poplu għal reklam personali minflok biex iwassal informazzjoni sewja lil pubbliku. Azzjoni illi waslet ukoll għal kundanna mill-Kummissarju tal-Standards George Hisler. Affaċċat bil-mistoqsijiet ta' Net News, il-Prim Ministru qal li se jistenna d-deċiżjoni tal-Kumitat Parlamentari f'konferma li hu għadu maħa ebda azzjoni. Bonġu, għalfejn ma ħadx azzjoni fil-konfront ta' Carmelo Abela? Għaliex hemm il-Kumitat Parlamentari li għadu irid jieħu deċiżjoni, jiena diġà bdejt iżda biex nagħmlu regolamenti li huma ċari li jirregolaw dan is-suġġett. Diġà bdejt il-proċess. Kemm hemm aktar ministri li l-istess ħaġa bħal Carmelo Abela? Tixħed tfixibni fil-Ministru. Fl-aħħar jiem komplet tiżdied il-pressjoni biex il-Ministru Carmelo Abela jagħti lura dawn l-eluf. Pressjoni wkoll biex il-Prim Ministru jieħu azzjoni fil-konfront tiegħu. Azzjoni illi baqgħet qatt ma waslet bil-maġġoranza tal-membri tal-Kabinet iwieġbu bl-istess retorika li qed juża Robert Abela. Carmelo Abela għandu rreġġaħhom lura 7,000 euro? Jidhir li hemm investigazzjoni inkjesta għaddejja u issa marru qudiem ukoll tal-Kamra, hemmhekk jiddeċiedu qed jara Ma weġibniex, għandu jroddhom lura? Qed iwieġbek. Għax ma nkunx nista' intervjen meta hemm kumitat parlamentari li qiegħed jisma' il-każ, okej? Naħseb li l-każ għandu jkun diskuss quddiem il-Kumitat tal-Standards fil-ħajja pubblika mbagħad naraw minn hemm. Taħseb imma li għandhom roddhom lura jew le għax daħadhom il-fondi pubbliċi. Qed ngħidlek x'naħseb. Ma tlix imma jfew le. Qed ngħidlek li l-każ għandu jkun diskuss quddiem il-Kumitat tal-Standards pubblika. Carmelo Abela għandu roddhom lura 7,000 euro? Kif jiddeċidi dak il-kumitat għandu jaġixxi. Mela jagħmel xogħol tajjeb inħallu f'dej. Ma dejtniex imma għandhom xi jirtornhom lura. Carmelo Abela għandu jirtornhom lura 7,000 euro? Carmelo Abela tiġamel il-pożizzjoni tiegħu ċara tistenna biex il-Kumitat fil-Parlament jiddiskuti. Naħseb dik hija deċiżjoni li ma nħux jiena imma l-Kumitat Parlamentari li jagħti l-opinjoni tiegħu. Jiena noqgħod fuq dak li tqal mill-istqarrija tal-Uffiċjal Prim Ministru u naturalment kif intqal diġà f'dak l-istqarrija il-proċess mhuwiex mitmum dak li jgħid il-Kummissarju hemm ukoll il-Kumitat irridu nħallu jagħmel ix-xogħol tiegħu. Carmelo Abela għandu jirtornhom lura 7,000 euro? Tweġibni Ministru. Saqsejna wkoll il-membri tal-Kabinet kemm jonfqu f'reklamar bid-deputati Laboristi jidhru maħsuda bid-domanda ta' Net News. Kemm tonfoq inti f'reklamar? Kemm nonfoq f'reklamar jiena nonfoq skont il-proċeduri li hemm fir-rigward. M'għandix data hawnhekk. M'għandekx idea possibbli? Data m'għandix. Ftit li xejn minn naħa tagħna proċedura u l-Ministeru dejjem jaħdem. M'għandix idea għax dak l-affarijiet inħallihom f'idejn ħaddieħor, mhux xi mod eżaġerat, pjuttost mod minimu. Kemm nonfoq f'reklamar? Iddependi, għandek hemm ħafna PQs tistgħu tħarsu lehom. M'għandix għalfejn nagħmel reklami. Kemm tonfoq f'reklamar tgħidlek m'għandix reklami? Kemm tonfoq f'reklamar inti? Intix qed tweġibni kemm tonfoq f'reklamar, mistoqsija sempliċi qed ngħidlek. Kemm tonfoq f'reklamar? L-attivitajiet tal-Ministeru affarijiet. Dak ma tbatni jgħidulek meta jkollok. Maria Franca Lanza mill-Belt Valletta għal Net News.